Biċċa u ġieħ ta' ras oħra għal kap nazzjonalista Adrien Delija għaliex il-grupp ta' deputati nazzjonalisti kontrih mistenni jikber dalwaqt. The Malta Independent irrapportat li bir-riżenja ta' Simon Busuttil mill-Parlament, David Thake, esponent ewlieni kontra Adrien Delija, għandu ċans tajjeb li jieħu s-siġġu tiegħu. Mal-Independent Thake qal li hija idea żbaljata li għax persuna ma taqbilx mal-kap għandha titlaq. L-eks-sindku ta' San Pawl il-Baħar Graziella Gallia wkoll tinsab fiċ-ċans li tieħu s-siġġu ta' Busuttil. Flok Marta Sportelli, il-negozjant Ivan Bartolo li fis-sajf li għadda ġabar mijiet ta' firem biex Adrien Delija jiġi sfiduċjat mill-Kunsillieri Nazzjonalisti, għandu ċans tajjeb biex jieħu s-siġġu ta' Portelli. Mhux esklus ukoll li l-eks-Ministru kontroversjali George Pulicino li taħtu saru l-ikbar oxxenitajiet fil-qasam ambjentali jerġa' jispiċċa fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Sorsi li tkellmu mal-Independent qalu li Adrien Delija jaf jiġi f'sitwazzjoni aktar prekarja hekk kif Boris Scerri ġie appuntat kap tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Scerri kien iffirma l-petizzjoni biex Delija jitlaq minn kap tal-partit. Bil-ħatra ta' Francis Zamid Dimek bħala Segretarju Ġenerali Interim tal-Partit, ħafna fid-Dar Ċentrali qegħdin jaraw dawn il-ħatriet bħala manuvri minn taħt biex ikomplu jaqtaw saqajn it-tmexxija ta' Delija. Dan wara li nies ta' Adrien Delija bħal Clyde Pooley, Roberta Rigo, Christy De Bono, Jean-Pierre De Bono u Pierre Portelli spiċċaw kważi kollha barra mill-karigi tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.